Il-President tal-ASA Joe Caruana Karen għamel referenza għal żewġ tournaments internazzjonali fir-Repubblika Ċeka fejn dawn it-tournaments huma importanti għall-ASA sabiex jiżviluppaw it-talenti taż-żgħażagħ. Caruana Karen sostna illi dawn il-partiti għat-tim ta' Carlizzo huma interessanti mill-lat tekniku sabiex għal-coach tat-tim nazzjonali ta' taħt 17 il-sena tkun ukoll opportunità jara li t-tim kontra timijiet aktar ikkwotati minnhom. Il-coach nazzjonali Carlizzo qal li tim Malti rebaħ l-aħħar 3 edizzjonijiet illi ħasem fil-U-Nations Tournaments u tenna illi dan it-tournament fi Brno fir-Repubblika Ċeka huwa l-bidu sabiex it-tim jipprepara għal kampjonati tal-Ewropa illi għandhom isiru f'Settembru f'pajjiżna. It-tim Malti jilab l-ewwel partita il-ġimgħa 14 ta' April kontra l-Finlandja u dakinhar stess kontra l-Iżvizzera. U t-tim nazzjonali tan-nisa immexxi minn Anthony Farrugia għandu lan illi jkompli jikber wara r-riżultati pożittivi fid-debut internazzjonali is-sena li għaddiet. Farrugia qal li kważi aktar minn nofs it-tim ta' sena ilu spiċċa u għalhekk għal ħafna players ser tkun ukoll l-ewwel esperjenza tagħhom u li fanqas minn 50 siegħa iridu jilagħbu 5 partiti. It-tim Malti jilab l-ewwel partita fi Praga kontra ir-Repubblika Ċeka. Il-ġimgħa 21 ta' April kontra Wales u mbagħad wara kontra l-Irlanda. L-għada ikun imiss illi jilagħbu kontra l-Afrika t'isfel u l-Iżrael. U bejn 20 u 22 ta' April ser ikun organizzat l-24 edizzjoni tal-Guess Easter Meet fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq. Joe Caruana Karen qal li bħala assoċjazzjoni jinsabu kuntenti bil-partiċipazzjoni f'din il-laqa kemm kif ukoll għal-fatt illi 446 qawwiem ser ikunu qegħdin jieħdu sem f'5 sessjonijiet ta' kompetizzjoni. B'kollox ser ikun hemm 19 il-tim illi ser jieħdu sem fosthom 8 timijiet Maltin bit-timijiet l-oħra ikunu mill-Italja, Ċipru, Ġermanja, Renju Unit u l-Olanda. David Bonello, segretarju tat-tim tekniku tal-AWM, qal li l-kompetizzjoni għandha wkoll isservi bħala tħejjija għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-logħob tal-Istati Żgħar tal-Ewropa li għandha ssir f'San Marino.